Il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech isemma leħnu kontra d-divorzju u jgħid li l-kwistjoni għandha tkun deċiża biss fuq bażi ta' fidi reliġjuża. F'artiklu fuq ġurnal lokali Tonio Fenech qal li għandu ktieb ta' istruzzjonijiet li kulħadd irid jimxi magħhom biex jgħix ħajja tajba. Iqabbel is-sitwazzjoni ma' sewwieq ta' karozza li għandu l-għażla li jmur kontra l-istruzzjonijiet u juża d-diesel flok il-petrol imma mbagħad irid jiffaċċja l-problemi. L-istess id-divorzju jgħid Tonio Fenech Alla mu se jwaqqaf lil ħadd milli jagħmel l-għażliet tiegħu imma mbagħad is-soċjetà trid tiffaċċja konsegwenzi koroħ. Il-Ministru Fenech qal li l-Madonna tinsab imdejqa li pajjiżna jikkonsidra li jdaħħal id-divorzju, iġġustifika d-diskorsi jibsa kontra d-divorzju li sar waqt il-purċissjonijiet tad-duluri u qal li min iddejjaq bihom messu ma mar xejn. Iddefenda wkoll id-deċiżjoni li l-uffiċjal tal-Prim Ministru Franz Borg jingħata xarejn lif biex jikkampanja kontra d-divorzju u saħansitra qal li ta' min jirringrazzjah. Tonio Fenech temm jgħid li l-Knisja trid titħalla f'libertà tagħmel il-kampanja tagħha għaliex fi kliemu Alla jrid ikollu vuċi fil-kwistjoni jekk pajjiżna ma jridx jibda jesperjenza diżordni u uġigħ. L-attitudni konfessjonali ta' Tonio Fenech kienet diġà kritikata fil-Parlament mid-deputat Jeffrey Pulicino Orlando waqt id-dibattitu dwar ir-referendum fuq id-divorzju. Hawnhekk mhux qed nirrappreżentaw il-Knisja f'dan il-Parlament. Aħna rappreżentanti tal-poplu f'dan il-Parlament. Jekk fil-każ mhux leġislatur imissu daħal soċju xi entità li apparti mill-komunità ekklesjastika. L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon qal li huwa inkwetat li Ministru fil-Kabinett li jieħu deċiżjonijiet importanti f'pajjiżna jitkellem b'dan il-mod. Michael Falzon jgħid li jħossu fid-dmir illi jitlob kjarifika mingħand il-Prim Ministru dwar xi jfisser dan it-tip ta' raġunament. Jekk aħna il-Gvern qed jiddeċiedi dwar id-divorzju bil-peace, il-parametri huma dwar ir-reliġjon, allura dal-istat ma jibqax iktar stat laik, ma jibqax iktar stat sekulari, isir stat konfessjonali, isir stat mhux flok demokrazija jkollna teokrazija. Jiena naħseb li wara dan kiteb dak l-artiklu, il-Prim Ministru huwa fid-dover li jassigurana li aħna il-Gvern tiegħu u aħna qegħdin ngħixu f'istat laik, f'istat sekulari. Michael Falzon temm jgħid li dawn il-kunċetti huma saħansitra aktar fundamentali mid-divorzju hekk kif jiddefinixxu x'tip ta' pajjiż ngħixu fih. Dwar l-artiklu ta' Fenech jitkellem ukoll l-editur ta' The Malta Independent, Michael Karabott. Permezz tal-editorjal tal-lum ippubblikat paġna l-bot mill-artiklu tal-Ministru Fenech. Bit-titlu Divorce on Tolerance, Sorrow and Fundamentalism, l-editur jgħid li l-argumenti li għamel Fenech mhumiex denji ta' politiku f'demokrazija rappreżentattiva. Irreaġixxa kif Tonio Fenech qal li dawk li ma rridux jisimgħu il-messaġġi tal-Knisja ma meshomx marru l-purċissjoni tad-duluri, billi qal li t-tifkira tad-duluri mhix dwar id-divorzju, iżda dwar id-tbatija ta' L-editorjal ippunta subajh ukoll lejn kontradizzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Staqsa fejn huwa Alla fl-abbozz tal-liġi tal-koabitazzjoni u fil-prezzijiet qawwija tad-dawl u l-ilma. Temm ifakkar lil Tonio Fenech li fil-waqt li hu qed jiġġudika lil kulħadd kien l-istess Kristu li għallimna biex ma niġġudikawx għaliex niġu ġudikati.